Il-kumpanija li biegħet l-isptarijiet tal-Gvern Vitals Global Healthcare lanqas kellha biżżejjed flus fil-bidu ta' din is-sena biex tħallas il-pagi tal-impjegati tagħha. Wara li fl-aħħar jiem sar magħruf li l-ewwel kumpanija li xtrat l-isptarijiet tal-Gvern Vitals Global Healthcare hi kumpanija fi stat teknikament falluta b'total ta' djun ta' aktar minn 55 miljun euro, aktar dettalji qed ikomplu joħorġu dwar l-istat finanzjarju diżastruż tagħha. Il-ġurnal The Times of Malta qal li 58 uffiċjal għoli u ħaddiem tal-kumpanija setgħu biss jitħallsu wara li Stewart Healthcare tħallas il-flus u tixtri l-isptarijiet tal-Gvern dawk ta' San Luqa, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Issa ġie żvelat li s-sitwazzjoni marret żmerġ fil-bidu ta' Jannar, meta l-ħaddiema ġew informati li l-kumpanija ma kienx fadlilha flus xi tħallas għal pagi. Skont l-istess ġurnal jidher li l-kumpanija li ħadet miljuni ta' sussidju mill-Gvern Malti daret numru ta' istituzzjonijiet finanzjarji u banek biex tkun tista' tħallas dawn il-pagi. Iżda wara li dawn it-talbiet ma ġewx milquha, daru fuq il-kumpanija l-ġdida li xtrat l-isptarijiet, Stewart Healthcare. L-istess kumpanija li kienet tinsab f'sitwazzjoni diżastruża finanzjarjament kienet waqfet ix-xiri ta' apparat mediku sakemm isir il-bejħ lill-kumpanija Amerikana Stewart Healthcare. Il-kumpanija Vitals Global Healthcare lill gvern ta' aktar minn 50 miljun euro biex tieħu f'idejha 3 sptarijiet spiċċat f'sitwazzjoni finanzjarja diżastruża tant li akkumulat djun ta' aktar minn 55 miljun euro.